Tlieta l-estejna proċess ta' negozjar u konsultazzjoni mal-management u l-ħaddiema li nirrappreżentaw kemm ġewwa l-Air Malta Aviation Services kif ukoll ġewwa diversi sezzjonijiet tal-Air Malta. Kif tafu kulħadd palissa l-avjazzjoni għaddejja minn diżastru sieħ minħabba l-pandemija u l-istess qed jiġri ġewwa l-Air Malta. L-ajruplani tagħha huma kollha grounded u ħlief għal żewġ titjiriet kuljum. Ġifieri l-Air Malta minn 20 titjira kuljum waqgħet għal żewġ titjiriet li jġorru cargo biss, passiġġieri ikun hemm ftit. Il-kumpanija intaqgħet magħna biex tirrevedi u tagħti l-paga soċjali u aħna l-ewwel punt ta' tluq tagħna kien li ma jkun hemm l-ebda redundancy. Il-kumpanija qabilna u bdejna niftehmu minn hemm. Kien proċess rigoruż minħabba l-fatt id-diversi restrizzjonijiet li imponiet is-Soprintendenza tas-Saħħa u peress li aħna nirrappreżentaw l-ikbar kontinġent ta' ħaddiema kważi 600 ruħ, kien diffiċli li aħna nitkellmu magħhom kollha b'mod elettroniku jew bil-indommu distanza magħhom u ma stajniex inlaqgħu gruppi kbar. Il-kumpanija kien hemm manijiet komuni kemm aħna u l-kumpanija li nsalvaw il-linja nazzjonali tal-ajru kif ukoll nsalvaw l-impjiegi kollha. Il-ħaddiema fehmu da kollu li kien għaddej, il-proċess fil-waqt li kien wieħed rigoruż u diffiċli minħabba l-ostakli li kien ta' komunikazzjoni, kulħadd fehem is-sitwazzjoni u qatt f'ħajti ma rajt daqshekk taqda bejn it-tmexxija tal-żewġ kumpaniji u l-ħaddiema li naraw kif insolvu l-problemi biex din il-problema temporanja li għandna nelbuha u nimxu l-qudiem għax nemmnu li din il-problema wara ħajkun hemm futur sabiħ għall-Air Malta. Id-diskussjonijiet tmexxew min-naħa tal-kumpanija minn Keith il-CEO tal-Air Malta Aviation Services, l-HR James Genovese u il-Kaptan Clifford Ketkuti li mexxew min-naħa tal-Air Malta. Min-naħa tagħna kellna jiena u s-segretarju tat-taqsima Sandro Vella li mexxa diskussjonijiet u rappreżentanti tal-ħaddiema. Konsultazzjoni kienet wiesa, partiċipazzjoni ħafna fil-fatt ħadna vot u l-votazzjoni kienet in-naħa tal-Air Malta vvutaw 100% favur u in-naħa tal-Air Malta Aviation Services ivvutaw 95% tal-ħaddiema favur li jkun hemm kull ma kellna persentaġġ żgħir ħafna ta' voti kontra. Femnihom u rejnihom dan huwa ftehim għal 4 ġimgħat fejn fihom qegħdin niggarantixxu tal-inqas is-social pay li qed jagħti l-gvern tal-1200 fix-xahar. Iktar jekk jibdew jidħlu u jaħdmu iktar dik tola iżjed. Kienet f'mument daqshekk kritiku kienet xi ħaġa sabiħa kienet l-armonija u l-għaqda li jien ħassejt kemm fit-tmexxija taż-żewġ kumpaniji kif ukoll il-ħaddiema li kollha mhux raw l-interess tagħhom individwali imma raw l-interess tal-grupp kollu li kienu qed jirrappreżentaw jew li jaħdmu fih. Ninsab ċert li dak kien pass importanti għas-salvazzjoni tal-impjiegi tagħhom u tal-linja nazzjonali u nemmen li fi żmien 4 ġimgħat jekk jerġa' jiġi revedut dan il-ftehim ħanerġgħu nsibu kemm il-kunsens tan-nies kif ukoll il-kumpanija ntejn biex ħadd ma jitlef l-impjieg tiegħu.